Raġel li kien jagħmel karità kbira ma' kulħadd. Kienet aħbar li xxukjatna. Dawn kienu l-ewwel reazzjonijiet ta' bosta xlukkajri hekk kif semgħu l-aħbar li Father Luke Seguna li serva bħala kappillan ta' din il-lokalità għal dawn l-aħħar 6 snin tressaq il-qorti akkużat b'ħasil ta' flus u miżappropriazzjoni ta' €500,000. Il-ħadd filgħodu Net News żar il-lokalità ta' Marsaxlokk fejn kien evidenti id-diżappunt fuq l-xlukkajri. Fuqhom kulħadd kliem ta' tifħira l-ħidma kbira li kien iwettaq Father Luke Seguna. Raġel mill-aqwa, jgħin il-kulħadd, ma nistgħu ngħidu xejn ħażin fih. Ħafna għamel mal-komunità. Raġel ta' karità kbira ma' kulħadd. Raġel bravu ħafna anke l-kidba li jikteb, imma fil-vera ħajja tiegħu vera raġel umli. Raġel sewwa tal-affarijiet tiegħu u qaddis u jgħin il-kulħadd. Ġibet ħafna żgħażagħ hawn għamel ħafna ġid. Il-ġid li għamel hawnhekk huwa indescrivibbli. U barra li hu assis u wieħed minna hu. Diżappunt kbir fost bosta xlukkajri li lanqas setgħu jemmnu dak li kienu qegħdin jaraw quddiem għajnejhom. Xokk. Laqqas biss tgħaddili minn moħħi. Ma laqqas tgħaddili minn moħħi żgur. Dispjaċini, ma daw l-affarijiet aqqas temmenhom. Kemm kbejtu, ħafna miskien. Laqas irid niftakru wara. Għax ħafna ħassejt għalih. Għalkemm ilu nieqes minn Marsaxlokk ftit jiem biss kienu bosta li qalu li ħassew in-nuqqas tiegħu peress li Father Luke kien iħobb jorganizza diversi attivitajiet biex jgħaqad il-komunità xlukkajra. Il-kappillan ta' Marsaxlokk tressaq il-qorti il-ġimgħa li għadda jum biss qabel huwa kien se jagħlaq sninu. Akkużat fost l-oħrajn b'ħasil ta' flus, frodi u falsifikazzjoni ta' dokumenti. Huwa wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih fil-waqt li nżamm taħt il-kustodji tal-pulizija. Waqt li bdew jinstemaw il-proċeduri fil-qorti, Father Luke Seguna ħassu ma jiflaħx, tant li kellu jissejjaħ tabib wara li taħħas ħażin u l-kundizzjoni tiegħu qalbet allar hekk kif issejħed l-ambulanza sabiex jittieħed l-Isptar Mater Dei anke għaliex bħalissa qed jikkumbatti l-marda tal-kanċer. Intant is-sibt l-Arċisqof Charles Cicluna fl-omilija tiegħu tkellem dwar dan il-każ partikolari. Siġra li taqa' ma tistax nessina il-foresta ta' siġar li kontinwament jikbru fis-silenzju mingħajr ħadd ma jinduna bihom, mingħajr ħadd ma jpoġġihom fuq il-headlines. Fi stqarrija li ħarġet ftit qabel ma' Father Luke tressaq il-qorti, il-kurja qalet li l-kanunku tpoġġa fuq administrative leave b'effett immedjat sakemm jibqgħu għaddejjin il-proċeduri fejn issa il-parroċċa se tkun taħt it-tmexxija ta' amministratur maħtur mill-Arċisqof Cicluna.